Ma bekk nagħtu wkoll tislima darbara ħbib tagħna qed insegwuna bħalissa l-ġurnata tajba lil ovvjament ħbib tagħna li qegħdin insegwuna fuq Smash Radio u Smash Television. Kellna start kellha bidu daqsxejn hekk daqsxejn raf. Kit, kif inti tagħmel? Mhux ħażin, nsellek it-telespettaturi wkoll. Ma sprawi Ronald baqa' rieqed, ma Ronald bieda maż-żir ħafna. O baqa li għandak hemm ħajjajiet. Baqarijiet Ronald kellu jiġi Ronald Battista il-nofs liħor tiegħek kulħadd. Eżatt, eżatt. U jien li fil-verità beda l-MMT. Il-personal li ħareġ l-MMT. Fil-fatt mhux vera baqarijiet ta' li għaxin kellha naqdu biha wis. Għandha ħafna xogħol u ma setax jil-larga. Jifħantu ilu l-lum. Eżatt, l-lum tagħti, darba li jmiss ma tgħaddix, aħna rridu naraw hawnhekk. Fuq il-televizjon ma'na darbohra nisperaw, Ronald. Sarri nittaħt mela l-ġurnata mera malda kolla li għedin nisegwuna ovvjament fuq il-program, għan iċċentraw daqsxejn iktar hekk, għan kolli nistgħu naraw lill-ħabib tagħna Kit. Kit forsi tista' tersa daqsxejn lejja sajra hekk aħjar. Mela, sarri nittant, naf li ħafna nies qegħdin nisegwuna wkoll grazzi għal radio u anki għal-televizjon minu Kit. U għal istudentu għonek. Kif? Għadilom da xejn minn jitla għonet. X-persuna jek, minn fejġej, minn motorsport, minn l-clubs, għabel ma għaddu għall-MMT. Iva, jena, Kif kif samminko. Miktar ġej minn naħat statika, tal-motorsport, jena ġenerament dejġiġ clubs għal Malta, l-Audi u l-GAG Club Malta. Itnejn li juma għadni involut ħafna fjom, ġviri u kullħat jafni ktar minn naħat għal-mod statiku. Biss, ħafna jgħidu lek isma' statiku għala dħalt f'motorsport anka f'kwistjoni ta' trekku hekk. Iva, x'aħna wkoll inkunu fitxu għandha l-affarijiet kif jafu. Il-membri tagħna jfittxu għandhom performance cars ukoll li ma jippraktisjahomx hawn Malta, jippreferi jmorru jsuqhom barra. Tajjeb, tajjeb. U jfittxu għandha l-affarijiet u jiena kemm għax il-membri tiegħi ovvjament xtaqgħu din il-ħaġa. Kif ukoll għax anke jien stess jiġifieri nixtieq li xi darba hawn Malta jkollna faċilità kif suppost. Din l-istess mistoqsija li bniedem saqsin il-wiera li bħalana. La inti tħobb it-tajn u tħobb it-trab. X'għandek x'taqsam ma' trek? Kieku taf kemm għandi x'taqsam ma' trek. Għandina ovvjament ukoll inħobb karozzjoni. Jimmi kieku jkolli ċans. Insu, jew mutur, jew karozza fuq trek, kemm mutur u kemm karozza, insu, jiġifieri. L-ħolmatija, insu fuq trek. Ovvjament, hemmhekk forsi narma karozza għal trek, għax illum il-ġurnata, però jekk nara lil ħadd ieħor isuq. Kif għandu forse qed tismani jista' tidher għal nitkellem ma' persuna wara. Jekk meta ħadd ieħor isuq u jieħu pjaċir, diġà qed nieħu pjaċir, għax għandek minn film jax ovvjament il-motorsport. Ara jiena kull karozza u kull mamma li taħdem pistin, jew rotary biex xogħol tal-RX7 MX ma jieħux għalih, alright, bil-paletti nsemmulhom minn hawn ix-xogħol, kellu jiġi hawn ma ġiex, ukoll biex niġbdu l-ara winneħ. Iva, jaġbu l-xorta jiġifieri, u nħu pieċi narom, motur, karozza, trak, dajsa, aeroplan, jista' jkun xikun. Napprezza dak li jkun u nħu pieċi. U nemmen li bitrakka f'Malta il-motorsport jieħu spinta kbira, li x'għandna ħafna nies li diġà kapaċi u qegħdin iporru barra minn Malta. Naraw dawn nies tal-ħitla, naraw dawn id-drifters, il-muturi huma x'in huma. Diġa karozzi armati li huma kapaċi jisuqu fuq trek. Eżatt, u mhux motorsport biss biex nagħmlu ċara, x'anke turizmu hawn Malta li jista' jieħu spinta l-qoddim. Eżattament, imma dik għal fejn il-page ta' komisja ma' Malta Motorsport Turizm, la jiġi xi ħaġa li naħseb minn dik kelli ma nafx kont għad-design. 20 sena issa għandha ħafna snin, jiġifieri 27 years later. Ili ngħid li bil motorsport it-turizmu hawn Malta jista' jiqbel. Għaliex? Għaliex, pereżempju ħalli tkellem fuq nisqa l-Ġermaniżi. Il-Ġermaniżi jistgħu jbiju għawlhom tickets u naf li hemm nies li jiġu kieku għalhekk għax kellimt ma' ħafna Ġermaniżi li jiġu hawn Malta għax-xemx għat-temp sabiħ, ovvjament, għall-arja u għall-karozzi. U ikollhom inkluża li jmorru jaraw pereżempju cards, jmorru jaraw kwarta mil, jmorru jaraw xitelli fuq it-trek ġdida li ħajkonna. Ekku, ħajkonna. Ħajkonna. Ovvjament ikollhom il-package maqgħod hemmhekk, jagħmlu ġimgħatija u Malta u jonfqu l-flus. It-trek jista' jkollha hotels mibnijin madwarha u jekk tkun Gran Turismo jew Formula 3 ovvjament. Formula 1 testing. Għandek. Jifqgħuhom il-hotels bin-nies. Dik bla dubju. Diġà ġażina. Tista' tajjeb.
Din basically kienet l-idea tal-page. U l-istat un-għom tal-estetik, ovvijament. Meta ta' nistgħu nagħmlu xogħol spettakolari mistejjer bħal dan, u ta' għamil event minna. Kull weekend jista' jkun event. Mxek, mxek. L-idea ta' il-page bażikament dik kienet li anka fis-sens il-kollega tiegħi Ronald stess ħareġ din l-idea li għax ma nasqalix dejjem insemmu motorsport waħdu jisu motorsport hija f'dinja li mhux vera. Motorsport jista' jagħti xeħ oħra anke lit-turiżmu anke lill-ekonomija per se. Kif nafu diversi attivitajiet u Malta li jsiru, ġifieri qed nitkellmu l-Imdina Grand Prix anke papalli għall-istrejn, nies kważi anke mhux dilettanti mhur jara. Tajjeb għandek ħafna affarijiet li ħajġu qudiem. Spettakli bħal papalli għall-istrina. Fuq da xejn livell daqsxejn iżgħar, l-MDRA Forens Meyer, li ovvjament tal-naxxar tal-ħadd li ġej. Jiena ovvjament mill-event li norganizzajin stess, l-MDRA Forens Meyer nista' ngħidlek l-eluf ta' nies li jiġu hemmhekk li qas biss, issa pereżempju nexxinna naħlu l-ajruplan, pereżempju fl-aħħar għandna, inkorporajna ovvjament il-daw n-nies tal-microlights, nies verament tal-ġenna jafu jagħmlu pjaċir ukoll, ovvjament il-landjaw hemmhekk. Permezz ta' komġew nies li drifting, ikolna drifting, ikolna minn kollox. Allora xi rrid ngħid, ovvjament jiġu nies u minn hemmhekk il-motorsport qed jagħti spettaklu jiġġenera ovvjament crowds li bihom ukoll tejni ħaddieħor kif dejma minnhom. Eżatt, u anke barra minn Malta tours ġifieri sħaħ jiġu organizzati, jiġu marketjati. Il-snin, u darba kelli wkoll mill-Ministeru tat-Turizmu wkoll. Niftakar ċertu ħabib tiegħi hemmhekk, m'għandu xi ħadem hemmhekk tal kien qal il-banana mill-DVD. Dak iż-żmien għamiltlu laqas kien DVD kien għadu tape, jiġifieri għamiltlu tape ta' ħafna mutu sports li kellna, ovvjament minn dejjem kellna taħlita tarik ħafna Malta ta' mutu sport. Ma nafsar minnu, jiġifieri minn dik il-arla, ma nafsar minn din il- ħaġa, però ovvjament l-inizjattiva ma naħsibx daħadu għana hemmhekk. Għax għandna neqerdu fuqha. Da li żmien kollu. Però ovvjament aħna sa nkomplu naħdmu fuqha żgur minnhom aħna nista' nieħu. Meta jeżistu nies bħal Moto Sport Federation u mat nies bħalkom bħal Keith Ronan u ħafna nies oħra, jiġifieri biex ovvjament ma ninsewx il-ħafna nies oħra. Jekk hawnhekk bħalissa qegħdin fuq il-pejġ l-elmen tiegħi aħna wkoll hawnhekk bħala forsi tista' tfakkarhom fuqha din il-pejġ tagħkom ta' Iva, iva. Xi kumment minn qed jismaru rid jibgħat fuq Facebook ovvjament xi kumment qed qudiemna hawnhekk ukoll. Eżatt, eżatt. Ana bażikament l-opera tagħna jiffoka ħafna fuq Facebook. Kif nafu Facebook huwa social network saħħtu ħafna. Għandna page bażikament Malta Motorsport and Tourism, MMT fil-brackets, u qed jista' jidħol membru. MMT. Għal-Marja mefsud, MM. Ejju, ejju, ejju. MMT biex jgħidu. Bixek, bixek. Tajjeb, bixek. Unzabbarti minnu. Bix zgur, MMT, iktbu serġ fl-MMT, pop-pokus, l-ewel laħat titla MMT. Eżatt, MMT fuq minn 900 membru ġibiri attiva ħafna pala page. L-iskop taħħa u kol tajt n-semmu għajja li dilettanti għu Malta, u minn fejn huma ġibiri u ġejmi li maskor ġejmi. Dejx il-part of the community u anka nuru unjoni wahda biex f'dil-ajta tagħna għal-faċilità ta' rejstrek, najtu flimkien għal-din. Mhux xejn wieħed individwu jew tnejn, najtu bħala moviment. U meta l-ajta tkun kollettiva jiena dejjem ħob ngħidha, together we will succeed bl-Ingliż flimkien nirnexxu dejjem bil-Malti, ovvjament. Flimkien nirnexxu, ovvjament. Issa hemm ħafna nies li għandna idea differenti. Alright? X'għon għadu kif batilna għalna jupp, juppint laqgħar saqtla xogħol. Mela, ovvjament din il-page tista' tintuża flimkien kollettivament nista' nużawha tajjeb. Għaliex? Hemm ħafna nies b'opinjonijiet diversi, hemm diversità anke fil-motorsport. Però ovvjament meta jkun hemm l-għada hija għajda ikbar. Hija tajjeb li kulħadd jesprim l-idejat tiegħu, però dejjem noqogħdu attenti. Bħalma ġieli kien hemm minn mar fl-estrem fl-idejat tiegħu u bil-klim sejjed tiegħu anke waqqaf lil ħadd ieħor. Issa dan nistgħu ngħidu xejfuħa. Issa nsemmu ismijiet però nifqu però. Biss noqogħdu attenti, aħna kif nitkellmu. Noqogħdu attenti kif nitkellmu, ovvjament il-page qed jara kulħadd. Mistoqsijiet li nsaqsu lil min nsaqsuhom u kif ngħidhom ċertu affarijiet għax hija importanti fehm li l-mod kif nesprimu ruħu u aħna ovvjament għalkemm forsi taraw futbol msemmi u sportsijiet oħra msemmi m'għandna xejn la kontra l-futbol u l-ebda kontra sport. Aħna nagħmluha ċara fuq din. Anzi jiena f'dan il-programm kif tafu intom student kickboxers
student fil-fat il-kickboxing biex najt unħu pjaċir bjom, għadhom kif ġew minn Trapani, minn ġewwa l-Italja, kellhom World Championship u għadhom kif rebħu. Il-kickbox, ħadd ma jkun jaf bihom jew li kieku ma jsammuhomx aħna, mistednin il-ġimgħa wara, il-ġimgħa d-dieħla, nhar it-tnejn se jkun għaw fil-programm Dion jew sħabu. Aħna infatti mhux aħna mhux il-kwestjoni l-waqgħa. Jista' jkun miljun ground. Aħna għandu track waħda kbira u xi tnejn sar biex il-karting mhux naf jiena jkollhom fejn. Eżatt, ikollhom il-faċilitajiet ta' sipost. Aħna dejjem nemmnu mhux għallilna biss kull sporti, jiġri rilevanti x'inhu l-isport. Eżatt, l-isport huwa taħjeb. L-isport huwa tajjeb għall-miedem u tajjeb għall-moħħ, l-iżvol huwa tajjeb ovvjament kull ħadd. Allura aħna marridu noqtu lil ħadd, però ħalli lilna nopera. Eżatt. Dik nixtieq ovvjament. Dik hija l-essejn perfett li aħna. Lestin aħna ma kulħadd, lestin nikkollaborama ma kulħadd, biss aħna wkoll nagħmlu l-effort tagħna biex kull sport jekk hemm bżonn hawn Malta jkollu r-riżorsi kif suppost u kif inhu xieraq għalih. Mela, hawnhekk għandna l-inġinier Bizzani nsemmu lil-ċirkiev inti ċili, nsemmulu għalina proset kien tidwaran banana, keep up the good work and proset for the radio broadcast, aħna hawnhekk Justin il-Vikingu mifsud insemmu wkoll hija taw ġew Anastasi, insemmu wkoll grazie ħafna, għandu pjaċir li daw in-nies ovvjament qegħdin fuq Facebook hawnhekk għalina good luck għalilkom good luck ukoll Hubert Camilleri qiegħed magħna wkoll insalmu wkoll Jean-Paul Ketkuti, Justin il-Vikingu semmejniha mifsud, grazzi tiegħek Justin personally. Kulħadd tas-supportitu. Jagħmel ħafna filming sabiħ ukoll tal-motorsport u qed jgħin ħafna il-motorsport minn ħadd jgħu b'dak il-mod, għax huwa kulħadd jagħti l-input tiegħu. Mela, dan il-mod aħna tkellimna fuq Keith, mhu Keith? Eżatt. Rora mhux se jkellmu fuq ma ġiex magħna. Darba li jmiss. Rora ta' darba li jmiss, ċajna Rora ta'. Però nippreferu titkellmu miegħek meta tkun hawn. Tkellimna fuq il-page emmenti nitkellmu fuq il-petizzjoni. Issa. Għalfejn, x'għaliex? X'intu tagħmlu? Waħda mill-affarijiet li aħna qegħdin nippruvaw nagħmlu ġbir bl-gżejjer Maltin hija li nibnu din petizzjoni. X'inhi petizzjoni? Petizzjoni hija bażikament karta formula fejn wieħed jista' jaqbel, jekk jaqbel ma' dak li qed jingħaġġ il-karta, jista' jiffirma. Tajjeb ġifieri isma' bażikament jiena ġras naqbel magħha. M'hemm xejn marbut magħha rigal. Le, għaxxejn, għaxxejn. Din hija bażikament il-karta hija iddur kollox mal-qad sportiva, jiġifieri hija l-racetrack f'Malta. Aħna qed nittargetjaw ukoll nies li anke mhumiex direttant ta' motorsport, għax hekk bniedem. Il-ħbieb tal-motorsport. Eżatt, eżatt. Future enthusiast. Eżatt, għax bniedem. Forsi suq. Eżatt, sportiku mhux, kulħadd jixtieq jara li t-toroq tagħna jkun iktar safe, kulħadd jixtieq jara. Parti mill-plajt tagħna, parti minn tagħkom tagħna, għax ovvjament dak li tagħkom. Parti magħha. Huwa jekk huwa tiegħi, huwa tagħkom għalhekk se nitkom għawellhom. Kif qatt huwa id-dover tiegħi li ovvjament jekk jiena ma fil-motorsport għandi dan iċ-ċans, għandi dan il-midja kollha, radio u television, dan il-mod nista' ngħid il-motorsport, allura nimpjegaha hemm dan il-mod. Mela, se dan it-tant, ovvjament, importanti ovvjament. Eżatt, li anka aħna nagħmlu enfasi fuq road safety. Il-konsum għal-għajta tal-federation. Eżattament, li barra li rridu trek, rridu trek biex ikun rrid se road safety wkoll. Għaliex għax il-hot heads li minn ma jridu. Ikunu nefqu eluf tal-iri fuq karozza. Però minn ma jridu xorta mhux tajba, xorta biex ma tistax. Mur ta' fas fuq it-triq ma tista' qatt. Però minn ma trid iżek naqra gas, nafinti minn ma tridu ikollok xi karozza minn jafkemm ikun infaq flus fiha mhux naf jiena. Però xorta ma tistax tagħmel. Allura jekk ikollok trek, għandek fejn tiżvoga u tinsamma. Eżatt, dik hija waħda minnhom. Dik hija waħda minnhom, apparti minn hekk għandek it-turizmu ġenerali, il-motorsport turizmu kulħadd jaf bih. Ġifieri għandek semmejniha road safety. Road safety? Għandek għandek sistemi li għandi jifuk. Għandek ħafna affarijiet fosthom, ġifieri meta tinsemmu turizmu, biss qed insemmu ħafna affarijiet. Għandek il-level ta' catering, il-level ta' hospitality. Ġeneraw mit-turizmu. Flus. Flus għall-pajjiż. U l-pajjiż jista' jarani ħafna ħjar. Dak turizmu. Però inse, meta il-nies qegħdin jagħmlu l-karozzi, qed jiġġeneraw flus lokalment. L-industrija tagħhom, l-industrija għal min pereżempju jiena sprayers, qed nitkellmu kull tip ta' mechanics. Mechanics, tires, anything which is related. Cleaners, importers ta' tires. Ovvjament. Karozzi, dealers, kollox. Insommu id-dinja dejja rota. Eżatt, indawru l-ekonomija indirettament. Pajjiż ovvjament. L-input jiġi mit-turizmu. Eżatt. Xek ma nġibu ġim l-input. Eżatt, kollox jiġi mit-turizmu. Allura, biex indawru l-ekonomija fil-pajjiż, l-autoritajiet iridu jgħinuna. Eżatt, iridu jgħinuna biex
Huma jgħinu għana għandanienu li. Ikun nimpostana għallura, ek Malta tkun, għedin, laffajt li għedin najdu, għedin jgħamlu sens kollu. Dawnu ma, hija r-rota tal-pajjiż kif taqbad tajt. Il-mekkanizmu, inti ovvjament naħseb accounts. Għandi, għandi dak, ma kemm il-linja tiegħi fuq IT, fuq teknoloġija. Ovvjament, l-linja tiegħek hija fuq teknoloġija, ovvjament accounting u mathematics huma affarijiet. Eżatt, eżatt. Kif nagħmlu plazmoniż ikun tu għandi. Faċli, huwa plazmoniż qegħdin nagħmlu taw, ħadd m'għandu fi xi fixkel u veru. Eżatt. Qed nipprova nittimgħuha bil-mod. Lil-min għatma forse ma fejma, għal-fejn dawn il-dutinek. Għal-fejn dawn jħobbu l-motorsport. Imma x-nistani u jien minnom il-dawn il-nis. Wissa għedin fejmu l-MPs li forse għedin jizmaw, da għuċaħat, viċin tal-MPs li għedin jizmaw. Eeeh, nistani kusta l-vota minn fuqom. L-votta da wissa għedin għedin jek wissa għedin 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 il-kull minn qed nintaqmiju qed nintuħu options qed ninspjegaw ċertu affarijiet biex iktar minn hekk waħda mill-iskopijiet tagħni għal indaħlu awareness. Jiena għalhekk ġibtek hawnhekk illum ovvjament għax hemm intieqda xi ħaġa tinstema tinstema tinstema. Il-petition ta' trakka hija ħaġa li tinstema tinstema. Imma għalfejn hemm intieq għalfejn trakka illum qegħdin nispjegawhom ovvjament. Eżatt, li l-kunċett li taqgħod motorsport motorizmu waħda minnhom dik bażi. Ovvjament qed naqdu kollox. Industrija introjtu ta' flus lejn il-pajjiż, ir-rota ddur fil-pajjiż. Permezz tal-ovvjament il-flus li jintaqqu fil-motorsport, road safety, li ovvjament tubaddu priorità ta' kollox, ħafna nies matul id-dinja, inkled minutu ma jgħinu persuna l-ħafna. Ekku, ekku, anka il-Federazzjoni Internazzjonali tagħmel ħafna enfasi fuq road safety u kemm. Nafu postijiet per eżempju Dubai biex nsemmi każ jew anke fl-Orient. Ċertu nbnew rejestriks apposta biex naqsu u nexxielhom naqsu 30% plus. Hemmhekk hot heads ta' wieħed li naqsu l-inċidenti fit-toroq daqshekk u jibnu lek rejestrek f'deżert huma. Ħaseb wara aħna kemm kapaċi nibnuha. Iju ma jekk inħarsu lejn nies, ma aħna kellna nies li xtaqgħu ġew Anastasja qed jitbissem naħseb jekk ngħid din il-ħaġa. Ovvjament, kena nis li jitbissem u jikli ta' bistess kien bħali. Ġifiri, kena nis li du jinvestu l-flusa u naħseb sejna l-bis, jom kux diġa marru jħabtu. Iva, iva. Ikolla nis li sfortatament jiġu għam Malta, ovvjament, bil-izor jisib kollu xudan. Sfortatament jisibu kultant il-bibi maloqin u jgħidek isma, ma n-investi xa n-investi ta' fatu ġibla l-bot. U any place, ġifiri, mux għedni referu bis il-Libja, għandek postijiet kol. Ma jisem ma jitfiċi ximkien fej. Libja għandek fatu għazzetta u kol. Liba kbira, ovvjament, u issa li taqliba d-diet. Demokrazija. Edha t-izviluppa? T-izviluppa, u dal-affarijiet, daw sa jisibu kif sa jkabru l-ekonomija tal-pajis. Sarah Ward Matchas. U nafu diversi pajjiżi ġifieri nsemmihom biss, li huma qed ifittxu anke jiġġeneraw iktar inkam flus fl-ekonomija bir-rejstrek. Russi Griegi, ġifieri għandek ħafna, ħafna pajjiżi li qed ifittxu dan il-mod ta' inkam fil-ekonomija fil-budget tagħha. Aħna kif lew? Speċjali. Tibqgħu naħdmu ma. Sa nibqgħu naħdmu biex nuru lil daw ta' fuqna. Innis li għandhom il-poter, ħnajdu għek li għandhom il-ċans li jaqtaw dak il-red tape, darba jaqtaw ħnaqra dak il-red tape, għadna. Bicċeżaj li jaqtaw għekka. Jgħidu għadaw la ċartumuli, semmejta ċartumuli. Għax għadhom kif nadaw la ċartumuli, jissa nadaw li l-minera, nadaw. Mwix il-dak tijaj, pero setaw, palma nadaw li l-minera, nadaw li nadaw li nadaw li nadaw li nadaw li nadaw li Qed inkomplu naħdmu, jista' jiġi bil-Marti min irid u jiddiskuti magħna u naħdmu miegħu, aħna willing ġifieri li naħdmu ma' kull forma ta' organizzazzjoni biex immexxu lil ħaġa l-quddiem. Għax għandu ħaċara, aħna ma rridux inwaqgħu xogħol li jiti sar fil-passat, mhux billi il-page saret f'temm ta' xhur. Aħna ġiġa għandna xogħol ġifieri għaddejjem mal-Federation fuq xogħol li kellhom huma qed inkomplu naħdmu flimkien biex jimxu l-quddiem. Għandna diversi xogħol ieħor ġifieri kemm mal-Kunsil ta' Rabat li nsal nnuminaw hekk il-Kunsil tagħna x-xar nsal nnuminaw. Sandro Klaus irid nirringrazzjah u ngħidu proset u il-Sandro Klaus jiena xi ħadd qalli biex ngħidha din il-frażi. Ma Sandro Klaus il-motorsport ma jarroċ. Vera naħseb. Ħafna. More to come in future, da' sebb biss ħanajt, għax, u nistax. Eżatt, ċertu affarijiet li għaddejn u jisiru, jisiru. Sandro, nirringrazzjawk Sandro. Nirringrazzjawk ħafna u l-kull minn. Il-kulħadd. U għanvolut.
il-sindku, il-konsint għal-naxxar il-sindku, il-konsilira kolla, il-nisu kolli jajnu għan għamennu maħna. Għarraċa għawek nistaw nurum, sakke għedin nitkellmu, għawnek nistaw nurum għaxie il-poster, għan għal-ħad biex biex għoddi għaw għiex nabis. Ovvijament, għawnek. Ġurnata sport mill-qalb, l-istrina grazzi kolla l-konsil amministrativ ta' maħreċa, dak li jirrit nsemmiħar għafur, ma' l-konsil ta' naxxar, ovvijament, tal-la mommu, tal-la mommu, Iva, Malti Discipline Event, ħajkun hemm ħafna affarijiet, static show enormi, biss ngħidlek li l-bypass tal-Garbu kważi ħedu wkoll. Hemm diversi clubs, dilettanti ħajqum sbiħ il-jum bażikament kważi ix-xemx tiela biex joħorġu l-karrozza tagħhom u jiġu hemmhekk biex jiġbru l-flus għall-istrina. Tajjeb ngħidu li dan l-event huwa marbut ukoll mal-istrina, dawn id-dilettanti tagħna wkoll. Eżatt, id-dilettanti tagħna wkoll għandhom qalb li jaħsbu fl-oħrajn. Apparti tal-papa li għall-istrina hemm din ukoll tan-naxxar li qed jagħmlu da s-sagrifiċċju n-naħa tagħhom joħorġu l-karozzi għad their own risk għax daħla hemm l-aħħar jisej qal għadhom l-ispejjeż biss. Sajkun hemm l-active motors mod li. Ekku. Min jaf. Semmina l-Active Motors. Għandhom it-tmien, jessa hawnhekk qed naraw mid-disa' hawnhekk x'imkien hawn mid-disa' sal-erba'. Però Sean li ma ġiex illum, neġa' underline li ma ġiex illum, li l-bira qalli niġi ta' kieku u għatlejhom ma ġiex illum. Eżatt. Qatt jgħidli ovvjament kif se jsir dan il-drifting data ta' event. Ta' jibda' mit-tminja se jkun tipo JDM fil-fatt li se jgħaddu. Sajkun jen punti, sajkun judge the event. U grazzi għall-Lentina Glass li u kortom ta' t-tivet. Iva, bene, grazzjaw anka tal-lajn ta' s-appoċ n-sibu fuq. U għapersuna li għapersuna u trasporta vera. Għadajem appoċ kbir. Mela, ħajdu ġġġjati fuq kem jgħaddu fiċin tal-ħajt, kem jgħaddu duħan mill-tires, kem jgħaddu tires, kem jgħaddu n-nies, kem ovvjament kem jgħaddu fiċin tal-kons, kem jgħaddu jinqas it-triq, li spettaklu li kapaċi. Li huwa spettaklu per se ġifieri, imbagħad għandek natura oħra li tajb nsemmhom ukoll, għandek l-Island Car Club li ħajjieħu l-event kważi mill-. Dażek, ma la ħaġ minn 8 sa 9 sa jsu. Jekk ma jsejjer żball ħajkollhom intermission, ġifieri ma mxek. Sajsu użgur l-ewwel sija minn 8 sa 9 għax nitkellem maġor. Minn 9 sa qudiem jibda l-decline. Kull darba li jkunu saqu pereżempju is-60 70 karozza li għandhom ma nafx kemm għandhom miktubin l-ICC. Eżatt, għandhom numru kbir. Sakemm is-suqu it-tieni li għandhom mbagħad sa jitraw sa jkompli l-event tad-drifting. Ġifieri ħin kollu sena naraw ġara. Ekku, le, bażikament kull min iħobb karozzi, anke minn jekk ma tħobbx karozzi bażikament, imma tixtieq xi ħaġa alternattiva x'tagħmel lil ħadd. It's the place to be. Użaxa reenactment u koll tal-military. Iva, ħajkun hemm diversi vetturi antiki, ovvjament jiena ġejja iktar minn dak in-naħat statiċi ġifieri. Ħajkun hemm vetturi antiki li ħajuru anke ċertu ġabu permess speċjali biex iġibu ċertu equipment, ġifieri li kienu intużati antiki fil-gwerra u kollox. Ħajkun hemm sound competition, DB Drag. DB Drag il-kompetenza ta' sound tal-ġen ukoll dawk jaħdu vera bis-sejjer. Sabiħa u għandhom vera xogħol tajjeb. Kull ma tisma' tal-ġen, tal-ġen, da' kol zbiegu vera. Static show enormi ta' kemm vetturi antiki qed nitkellmu pre-war, post-war, ġifieri vetturi antiki, kemm vetturi moderni, mhux ħansemmi clubs għalkemm jiġej minn clubs, hemm diversi clubs. Kemm il-modifieds l-aktar moderni biex ngħidu għamel l-aktar żbieħ immodifikati wkoll. Eżatt, ovvjament. Kull karozza għandha sabiħ tagħha. Dik importanti li bniedem jista' jmorru jekk ma toġbux karozza, ħejsib karozza żgur li ħadd. Għalhekk importanti ovvjament li tiġu bil-familja, tiġu bit-tfal, ħajkun hemm tajjeb x'ti jkun. Eżatt, u tajjeb li nsemmi li l-entratura għal minn ġej jara l-event huwa b'xejn. Volontarjament jista' jagħti donation tiegħu l-istess. Spejjeż bażikament. Issa żgħu waħda b'xejn ġej hija b'xejn ħadkun imma ġibu ftit euros fil-muta. Eżatt, ftakru għall-istream. Sarfu ftit euros ħalli, għara, jek ma tidux ta' tukanti, sarfu ftit euros ħalli ma tajġu bil-bot. Ekkonna xin ċekxu. Tifem, għabat 5 euros u sarraf, jkollok u sarraf 50s. ħalli kull minn dara ta' tik. ħalli ma testiġ għoddi minn nies, u kull ma tkun tajt 5 euros. Eżatt. Ma jekka kullħat jgħati 5 euros. Ta' ma' differenza enormi. Ma laqdu, insomma, l-bodu jgħadu ta' ġibim li għana. Fina bel-qalb kif nejdu, ġbiri dikija. Ħagħoħra u koll ovvjament la tinsemmi MMT, MMT ħan għalmaw tajb li kun jaffuħat, ħan għalmaw stand marrawn debaw t-zatti ta' fuq tal-tella bommu, ġbiri basically fun-offs l-event,
ħajkonna del petitions u ħajkonna diversi persuni li minna nsemmilhom li ħajkunu qed jgħinuna u jassistuna f'din il-ħaġa. Basically ħan komplu nduru dil-petizzjoni minn irid jiffirma minn ma jridx ma jiffirmakiex, his free to do it, biex ikomplu għandna support u nkomplu nmexxu fuq din il-ħaġa. Nuru dil-lajta tagħna nxerduha ma' kulħadd. Mela, issa l-importanti għalli narunat li kellu jiġu maġiex, laċandu xiamen ħafna għalli. Issa l-importanti li ħamtuhom ġurnata minnija ta' sbajda kull marridu l-għura hija il-firma tal-petition. Eżatt, vera importanti minnija. Vera juruna, apparti li jiġu u narawon bajnini ġa support il-firma tal-petizzjoni. Kull minn ġej, faċu la' l-fezza jkun l-istentato, sa' kolkom il-kartin forse xin. Eżatt, ivi, baħna l-maw stent ħajkunna bil-għawi support apposta ġiju biex jarawna n-nis, basically roundabout ta' fuq tal-lawom. Musa' kolkom il-ħat idu. Le, ħajkunna n-nis idu. Fili, anka minn rrit, dakinar dilettanti forse li ma' s-soċ. L-istent eżatt fejza jkun. Tal-lawom, tal-lazzatti taħħa tajjeb, il-roundabout ta' fuq. Fejn ħajkun hemm il-finish line u minn il-roundabout il-fuq ħajibda l-istatika. Eħna ħankun hemmhekk fin-nofs. Fin-nofs. U nixtieq. Jekk massimuhom, ovvjament taraw in-nies, l-entużjasti kollha tal-motorsport irrid dik il-firma. Alright, irrid dik il-firma ħalli anki jekk inti ma tħobbx ovvjament it-tlieraq ta' trakka. Imma tejn lil-ħaddieħor minnu il-motorsport jgħid il-motorsport. Eżatt, u ħaġa li ngħid, ġifieri anke minn forsi għadu magħfulhom ma għamilx kuntatt magħna u jixtieq jagħtina xi forma ta' għajnuna fuq din, he's free to come at the day, ġifieri u ngħidu xulxin għax li fl-aħħar mill-aħħar tajjeb li ngħidha ġifieri ma' kulħadd mhijiex tiegħi u ta' Ronald biss. Fil-ħaġa m'hemm tiegħi in ġenerali huwa ta' kull dilettant u ta' kull min jinteressa il-karozza. Tajjeb. Nawguralhom, nawguralhom nisba' affarijiet, nawguralhom li jġibu tazza, nawguralhom li xejn il-bandiera Maltija. Jekk ma ġibux tazza, xorta intom rebbieħ. Eżatt. Mortu mill-qalb tikkompli. U mir-raw hemm dax aktar ispejjeż tagħhom tajb inkunu ngħidu ġifieri. Morru għamlu isem sabiħ lill-Malta bħalma dejjem wara kollox għamlu għamel minn kunt minn tela. Jiena ovvjament ġieli għajdu li banana m'għaliex tiffilmija kulħadd, ma tiffilmiex il-karozzi żbieħ, ġieli tiffilmiex il-karozza żgħira u nies li għaliex tintervista ġieli xi nies li qasbis ikunu rebħu dal-affarijiet. Għax għalija, jiena x'bajna, għalija kulħadd huwa rebbieħ l-aħjar hemm barra. Eżatt, eżatt. Ir-rebbieħ qabel bdejt, issa min jagħmel aħjar minn ħadd ieħor jieħu dik it-tazza. Jiena ħaġa li jafu għad ġifieri iktar minn naħa tal-grupp statiċi, jiena tgħidlix isma' għax dak għandu karozza sabiħa u dak għandu karozza inqas sabiħa forsi. Ma jinteressanix hekk bniedem għandu l-qalb fiha dik il-karozza. Huwa dilettant daqsi u daqs kull min huwa nvolut mod. Mela, Ronald, għalina kull ma qed insaqsu għana jekk min mhux dilettant tagħmilux differenza li jkollna trek. Ovvjament, mela. U iktar sejf so dal-ambjent. Bessa min mhux dilettant, ovvjament, mhux se tagħmel differenza jekk ikollna trek jew le. Le, tagħmel għax naħseb kif qed tgħid inti. Tagħmellu differenza. Tagħmellu differenza li dak li qegħdin nagħmlu aħna qegħdin nagħmluh għalih ukoll. Għax dak kulħadd jaqsa mit-triq, kulħadd jirkeb il-karozza tal li jew irid ovvjament jitla ġo fiha jimxi minn ġo triq, jekk ma suqx karozza anki tgħaddi minn ġo triq. Irridu toroq ta' aktar sejf, allura biex ikolna toroq ta' aktar sejf, ovvjament. Irridu speċità ta' fenti, żgħażagħ huma dejjem żgħażagħ. All right, biex ma maħlux dejjem fi żgħażagħ. Dan bħal meta kienet f'kull sport bażikament, meta qabel ma kenniex ir-riżorsi. Anka fl-antik, anka qatt nitkellmu fil-gwerra qabel il-gwerra. Kien jiskol ħadd jiġri ilha fit-toroq, għax l-isport dejjem jekk qiegħed mill-qalb, l-isport qed tippratika. Aħna tistax ma tippratika. Konna nilagħbu l-ballun fil-pjezza ta' San Giovanni, ġbajna nkissru twieqiegħ. Għax ma kienx ikun aċċess għall-gram tal-futbol, ġbajna nkissru twieqiegħ raġi, ċinu biex rodu ma tara ħadd. Iktar sejf ċertu f'fajn. Ma tara ħadd iktar jilgħab dawn it-tfal. M'għandhomx tarahom jilagħbu xi successajt f'xi pjazza u hemm hawn. Il-ġurnata għandhom il-futsal għandhom postu. L-istess, però mhux kulħadd. Ovvjament dik il-provar ixxutja ballu naħseb nik se saqajja. Però jekk nilqalab u xkun darba f'karozza,
Għazib noħroġ mitħanu. Għaxek, jena, għattifem, dakku l-sporti, għalli għafna tfal li t-il-għajn u għandhom dritt, ikollom, il-nursery tal-motorsport u koll. Joseph għalli għaw xitrek tal-mini motos li t-istan issu għom la problemi ta' xejn. Hemm fejn hija trekk kummerċjali mis-son semmija ovvjament imma jekk tuża xejn moħħok hija trekk kummerċjali, però mhux tal-mhix tal-mini moto, ovvjament jinsa u cards ġofja, tista' tmur hemm issu. Għamel one plus one mure. Però nisperaw li jekk ikolna din it-trakka, ħaġa ħadd nixtieq ngħid kif semmejna trekk oħrajn. Nagħmlu ċara, aħna m'aħniex qed nagħmlu dal qed ngħidu għal dat-trek biex inwaqgħu dar oħra, għax dan mhux il-każ. Multi-discipline qed ngħidu F3 jew Formula 3 trek. Ma tistax qabilha ma' treks oħrajn. Pereżempju, ċertu treks li hawn preżent illum, tajjeb li huma fi skala forsi jiżar jew forsi jintużaw għal ċertu naturi oħrajn ta' sport. Ħajjibqgħu jintużaw u ħajjibqgħu jopperaw. Ma jistax ikun fejn post għadi. Ġifni jessem li tibqazat kifnu, għanzi ta' tuħ ċesta miljon sena bil-fors. Ġifni dirija, dawnu ma xaffajt li ħanaħmu għal-jom ukoll. Ma dawni, n-nis iridu jibqa. Għemmek, aħna anka f-diversi issues fil-passat, riġno l-għaw. Dirija, favur kull resorsi li għaw fil-pajis. Għana ma rridu xinu għaw dar biex nibnu għahra. Għana rridu nibnu dar ma li għanna. Dikki għara, dikki għara s-sejta. Forsi kuna fil-laċ. Għazzenta xibdew. All right, mela, naħsebina, ovvjament, tkellimna fuq kollox, tista' tgħid, insomma, tkellimna fuq ħafna affarijiet. Għadna ħafna affarijiet. Iva, għavera għadna gost, nibqgħu nagħmlu dal-effert biex nibqgħu nxaddu dal-affarijiet. Jiena ovvjament se nibqgħu nistinilu meta tkunu tistgħu. Issa ovvjament imiss li rura, qed nitkellmu. Xira hu. Minn hemm hemm. U minn hemm hemm biex tgħid li hekk miegħek tuq il-views sa Ronald darba, nu ħabbajn nitkellmu fuq hemm il-vjaġġ. Ronald għandu issues oħrajn. Eżatt, kull persuna. U jħobb ukoll l-active motor sport. Fejn qed tħobb ukoll l-static motor sport. Ovvjament tal-affarijiet aħna. Ġifiri, u l-emmenti għas-sajf u jġu għax għet najdilu, għet nisindru biex meta jkollhom ċans, jġu jtu għab, dejtu nibqgħu nfakru, nibqgħu nfakru. Sakemm, flimkien, nirrexxu. Ekku. All right. Mela, sa rejtant niċċekkjaw għall-lista jkun qabel immorru għal unix xi ħaġa hawnhekk, next time I will come ta' għalli, iwa xogħol bil-Malti jekk qajdi l-ibliż ta' wara. Ma nifhimx bil-Ingliżi. All right, thank you Sean. Daqsek għallum, grazzi għal Henrik Atkuti għallinna Prozet Guys għawnek u koll fuq Facebook insomma. Malta Motorsport Tourism, MMT fuq Facebook. Jistaw, jikdbu l-opinjoniet tagħhom anke suġġerimenti tagħhom fuq din x'iridu u kif iridu. Basta iżomm l-etika ovvjament ta' kull ħaġa li tikta pubblika dik dejjem. Iżomm l-etika u nibżgħu l-isport tagħna wkoll. Grazzi ħafna. Mhux ngħid